L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Ġwan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibba u ħal-Qormi għall-Ilbisi. Nirringrazzjahom minn qalbi. Eżis telespettaturi ta' F-Living Channel, jiena Felicien Brinkat nilqakom għal-programm Il-Verità. Kemm taqbel? Mela wasanna għal-programm ta' qabel tal-aħħar f'din l-iskeda tal-ħarifa. Jgħaddi żmien qiegħed u jien ngħidilkom il-verità m'iniex qed narah, għax verament ukoll qed nieħu gost nipproduċi dan il-programm. Milux iltqajt ma' koppja li qaluli li jaraw il-programm, mhux tal-li jaraw il-programm biss, imma jkollhom il-bibja magħhom u jimmarkaw. Xi ġmiel kemm qed nieħu pjaċir li dan il-programm qed ikun tal-aħħam għalikom. Kif huwa l-programm tal-lum fejn ħankomplu fit-tieni parti dwar l-ikla tal-mulejja. Imma qabel xejn ħanejdilkom xi ħaġa x'ħafna nies li ma jemnu xejduli u hija mhux il-bibja, mhux il-bnedmin kitbuha. Vera l-bnedmin kitbuha, imma kif? Jew jiġu jsemmuli għax ix-xjenza ma taqbilx, anzi minn daw il-programmi u rejnikom li x-xjenza timxi jitfit mal-kelma talla. Issa xjenza xi tfisser li xi ħadd ikun osserva, ra, esperimenta fuqha, u mbagħad ħareġ li dak li qed jgħid huwa l-verità. Issa hekk noqogħdu ngħidu hekk anke l-kotba tal-history miktubin minn nies, kotba filosofiċi, kotba dwar il-matematika. Allura x'nagħmlu jekk kitbuhom minn in-nies? Ma nużawhomx, nistgħu narmu kollox allura. Ma l-Bibja għandha xi ħaġa speċjali, Vera Ġesu qalilna ħenjin dawk li ma rawx u hemmnu għax tagħhom hija s-saltna. Jiena ma kontx hemm meta kien hawn Ġesu, imma hawn nies li kienu hemm u rawh. U ta' dan jien santikom provi ċari. Mela, ħammorru fit-tieni ktieb ta' Pietru. Pietru li kien miegħu wieħed mill-Apostli li wkoll ittradi għal 3 darbiet, ċaħdu għal 3 darbiet, imma għamel l-isbaħ ħaġa talbu maħfra u x'inhu bniedem bħalna, mhux perfett, imma l-perfett li min kien li mallem tiegħu Ġesu. Sidi, Mela, mit-tieni ktieb ta' Pietru, kapitlu 1 minn vers 16. Mela, dan Pietru qed jitkellem. Aħna ma konniex qegħdin nibnu fuq ħrejjef maħluqa minn moħħna meta għarrafnikom dwar il-qawwa ta' Sidna Ġesu Kristu u dwar il-miġja tiegħu. Smajtuha mhix xi fairy tale tal-Bibja. Rajna bajnejna stess, anzi, kien hemm xi ħaġa oħra, rajna bajnejna aħna stess il-kobor tiegħu, ġifieri da li nemmen fih jien mhijiex blind faith,
blind faith, ġifieri fidi għamja, hawnhekk għandi l-provi jien. Il-kobor tiegħu meta uħa minant Alla l-missier ġieħ u seb u leħen mitron glorjus instama jgħid għalih dan u ibni semawh ta' dan meta tagħmel Ġesu u ġie l-Ispirtu Santu fuqu semaw dan il-leħen. X'e tridu iktar? Dan u ibni l-għażiż tiegħi li bih jien nitaxxaq. Aħna spajnieħ jerġa' jirrepeti bħal Ġesu da Petru, dan il-leħen ġej mis-sema meta konna miegħu fuq il-muntanja imqazza. U hekk għandu imwettqa, għandna mwettqa aħjar il-kelma tal-profeti. Tagħmlu sewwa jekk toqgħodu attenti għaliha. Il-profeti dak li kien hemm fit-Testament il-Qaddim. Għax huma ħaġa waħda mat-Testament il-ġdid. I bħal fanal li tagħti d-dawl f'post mudlam. Sa ma jibda jbeġbex il-jum f'qalbkom titla l-kewba ta' filgħodu. Ħantikom aktar testimonjanzi. Issa, min Ġwanni, mill-ewwel ittra ta' Ġwanni, kapitlu 2. Insejt mill-liema vers, tibżax. Ħanoħodkom imma x'imkien ieħor. Tibżax, ma jimpurtax. Għax bħalissa qed inħossni eċitata. Ma ġara xejn, issa insiba dik. Mela, ħammorru naqra fit-Testament il-Qadim, fis-Salmi. Salm 22. U jibda hekk dan is-salm. Alla tiegħi għaliex tlaqtni. Dal-kliem min qalu? Mhux Ġesu fuq is-salib. Ħankompli minn dan is-Salm 22 minn vers 6. Jien dugdu tal-art. Min sar dugdu tal-art għalina? Min sar saħħa għalina? Ġesu Kristu. Mela da qiegħed jitkellem minn fom dan is-salmista ta'. Araw naqra ta' xaw hawnhekk. Jien dugdu tal-art u mhux bniedem, żebbliħ tan-nies, tkażbir tal-poplu. Daw kollha li jdawruni jitqu bija. Jajruni iħarku rashom u jgħidu f'idejn il-mulej intelaq, ħajeħilsuhu, ħajsalvaħu la bih jitaxxaq. Dan id-diskors mhux waqt li Ġesu ingħad meta Ġesu kien fuq is-salib. Ħankompli minn vers 12. Għatta gdides daru miegħi. Barrin qawwijin ta' basana l-quni, bħal miftuħa l-fuqi, bħal il-juni li jaħtafu jajjat. Ninsab bħal l-ilma msawwab, għandi għadmi maqluħ kollu, qalbi bħal xema. Id-dub ġewwa fija, ħalqi niexef bħal xaqqufa, il-sien imwaħħal maħnieki, ninsab mitfuq fuq trab il-mewt. Abda klieb daru għalija, daw il-klieb huma s-soldati, Ġemma nies ħżiena rassewni. Taqbuli jdejja u riġlejja, da minn salm ta'. Dan il-crucifixion ma kienx teżisti dak iż-żmien ta' xi 1000 sena qabel Kristu ta' dan inkiteb da. U ra daw l-affarijiet. U tiġi tgħiduli għax dan inkiteb mill-bnedmi.
sar jafda? Dan kollu. U qed jgħid dan kollu, eżatt, preċiż. Jaqbadni leċitament ngħidilkom il-verità. Isimgħu naqra di. Ħwejġi jaqsmu bejniethom, jaqtaw ix-xorti għall-libsa tiegħi. Daw kollha qegħdin f'John 20, Matthew 27, John 19. Tridu iktar. Għaxin għalija din, biżżejjed daqskemm jaqblu ma' xulxin. Ħankompli naqra mit-tieni ittra ta' Pietru. L-ewwel kapitlu, vers 20. Dan fuq kollox għandkom tkunu tafu li l-ebda profezija tal-Iskrittura m'għandu ħadd ifissirha minn rasu. Mela mhux minn ras il-bniedem din miktuba. Għax qatt ma kien li xi profezija ġiet mir-rieda tal-bnedmin. Imma meta l-bnedmin tkellmu f'isem Alla, dan għamluh għax kienu mqanqlin mill-Ispirtu Santu. Jiena ngħidilkom il-verità spiċċaj bla kliem. Għax b'daw in-naqra versi li qedtilkom. Tajtkom prova ċara li l-Bibja mhix bħal kod boħra, li intom stess temnu fihom u anzi huma mast. Jew jiġi xi ħadd jgħidli għax m'hawnx dokumentazzjoni u dokumenti fuq Ġesu hekk. Mela x'inhi? X'inhija din? Din hija l-verità li x-xitan qed jagħmel minn kollox biex idaħħal ħafna ħrejjef ġo l-imħuħ tal-bniedem biex intom ma temnux. Uqgħodu attenti, tħalluh xi labbikom. Tħalluh xi ħasra. U kunu hemm flimkien mal-mulej jaċċettaw bħala Sejtu Salvatur tagħkom. Dik ta' Ġwanni, ma nafx, wejlt, ħanara jekk ma dakx għax kienet importanti wkoll, jekk fil-każ ngħidilkom aktar tard, ma jimpurtax. Għax ma insejt milli ma vers, jiena m'iniex perfetta, ma jimpurtax, għandna l-programm u ngħidilkom wara dan il-feature. Dan il-feature xi ħaġa kompletament differenti. Differenti m'għandux jaqsam mal-kelma talla. Jien kemm il-darbettilkom, it-talb huwa it-tarka tagħna huwa il-protezzjoni tagħna, il-qawwa tagħna, meta nitolbu bil-fidi u nibqgħu hemm, forsi ċerti affarijiet ma nibdewx narawhom il-bidu, imma meta nibqgħu aħna dil-fidi anke affarijiet tal-impossibbli. Din hija storja vera milux fuq ġenituri li twildilhom tifel bl-awtiżmu. U dan it-tifel araw bit-talb x'ġara minnu. Il-feature. When Ethan was born, he was just completely different than our first child. He would have moments of okay calmness during the day, but at night it was really bad. Brian and Gina Walden always dreamed of having a family. Their first son, Devin, was a breeze. Their second son, Ethan, was more of a challenge. It was really bad. He was very, if he fell asleep for 20 minutes and he'd wake up screaming, and then we'd end up in a chair rocking him, and as soon as we fell asleep, then he kind of quieted down, and as soon as we stopped rocking, he would wake up again screaming. I would try to get his attention, and he wouldn't look at me. And I would tickle him, I would smile at him, and I'd bring out the toys, and I would do anything to get him to respond, and he wouldn't. As Ethan got older, Gina and Brian worried something could be wrong. He was not able to tell me what was going on. Instead of being able to communicate with me and tell me he was having a hard time or that he didn't feel well, he would just cry, and then he would bite himself. He'd bite himself until he would bleed. The doctor referred them to a specialist.
who gave them the news they dreaded. He said, "I'm sorry to tell you that it looks like your son might have autism." And having the doctor tell me that he had autism was like a kick in the stomach. It's like the doctor handed us a sign, and here's your sign. This is what you guys are gonna have to deal with for the next rest of your life. One doctor told the Waldens Ethan would probably never speak. So with little help or direction, they began to care for their son. But raising Ethan was exhausting and stressful, and that strained their marriage. So there's a lot more arguments, a lot more disagreements. I have my thoughts about what we should do. She has her thoughts about what we should do. Then one night they realized they were up against something more. Gina says she had a vision of a dark presence in her son's room. She woke up in a panic. I remember getting up, I ran down my hallway, and I ran into Ethan's room, and I just fell on the floor, and I just cried. I cried my eyes out. I pick her up off the floor and we start talking, and something went off in my mind at that moment and in her mind that said, this fight is as much a spiritual battle as it is a physical battle. They realized only their faith in God could help them face the challenges of raising their son. So the next morning I got up and printed out a bunch of Bible verses. I started getting up earlier and praying and seeking God, and then Gina started doing the same thing. Soon after that, they found an autism specialist, Janelle Espling. Looking at Ethan then, he looked like he would be a student that would progress very slowly. Janelle was also a Christian, and like the Waldens, believed prayer was just as important as therapy. She prayed with the Waldens daily. We could see that everything we were doing was working and that he wasn't becoming stagnant, and it didn't look like he was going to become stagnant anytime soon. Soon, Ethan was making eye contact. He was responsive and seemed to recognize his parents. He still wasn't talking, but that changed one day. I remember his first word, it was go. And so I would want to hear it all the time because I knew that once we got one word coming out of his mouth, that more was going to come and he was going to learn. For a while, he would just repeat what he heard. His big brother Devin helped him practice by teaching him to pray. I got him to say, "Dear Jesus, thank you for my parents, bless them, and in the name of Jesus, amen." Then finally, We talked. We had our first conversation, and he told me what his favorite color was, and he told me that he loved me. All the things that I had just dreamed of hearing, God was releasing, and it was coming out of his mouth. he progressed so rapidly that by the time he was 5, he was in a standard kindergarten class. The only reaction is that God did the miraculous in Ethan's life. God was faithful to them, and that Gina and Brian did everything that they could for their son. Now he's 9 years old and tests in the 99th percentile statewide. He recently won the California Young Scholars Award. I like hanging out with my friends, hanging out with my mom. One of his favorite things to do is wrestle with his dad. Devin joins in and beats me up. My dad goes easy on me because he's really strong. Today, the Waldens relish the family times they always longed for. Their book, A Brand New Day, shares their journey. More than anything, they say they believe that Ethan's story is a message to those who go through difficult times. Hang on to God's promises because they're true, and He's faithful, and He's amazing. He's going to use whatever you go through to help someone else and to bring glory to His name. L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Juan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibba għal-Qormi għall-Ilbisi. Nirringrazzjahom minn qalbi.
Ġesu kien għadu jibqa l-istess, jekk kien jagħmel il-mirakli qabel, għadu jagħmel il-mirakli sissa u jibqa jagħmilhom dment li nemnu fih. Ara xi ġmil dak il-feature. Ħanaddi naqra dak il-tlet versi li weħilli huma u dak il-ħin insejt minn fejn kienu, għax vera kienu easy ta' għax kienu mill-ewwel vers. Mela, minn l-ewwel Ġwanni, l-ewwel ittra ta' Ġwanni, kapitlu 2, mill-ewwel vers, 3 versi ħanaqralkom. Dak li kien mill-bidu, dak li aħna smajna, li rajna bajnejna, li lejh ħarisna u li messew idejna, jiġifieri il-kelma tal-ħajja, dan se jirin inxandrulkom, għax il-ħajja diqret u aħna rajnija u qegħdin niġdu għalija. U min hija l-ħajja? Min hu l-ħajja? U Ġesu. Qegħdin inxandrulkom il-ħajja ta' dejjem li kienet għand il-missier u deret lilna x'niżel mis-sema. Qegħdin inxandrulkom dak li aħna rajna u smajna rġajna dan anke Ġwanni biex intom tissieħbħu magħna u l-għaqda tagħna tkun mal-missier u mal-iben Ġesu Kristu. U qegħdin nikdbu dan bil-ferħ tagħkom biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. U jalla dawn il-programmi huma ta' ferħa likom. Hawnhekk għandi lill-mistieden tagħna rġajt kemm naqblu jiena u inti mingħajr ma ftehmna. Il-lamed narana żbieħa fuq l-iskrin. Insomma. Grazzi tal-istedina dejjem. Le, grazzi lilek ukoll tal-li rġajt ġejt, ħalli nkomplu fejn ħallejna x'vera huwa laħam kbir. Amen. U dan li għalinna li rridu niklu il-kelma tiegħu, mhux niklu din ta' hekk il-karti, għax din hija l-kelma, u kien qiegħed jirreferi dejjem għall-Ispirtu, l-Ispirtu Santu. Ekku. Mela biex nagħmlu daqsxejn ta' summary ta' dak li għamilna s'issa mill-programm liħor sal-lum. Rajna li 3000 sena ilu ġiet istituzzjonalizzata l-ikla tal-mulej, fis-sens illi rajna kif l-Eġizzjani ħallew il-poplu tal-Alla illut joħorġu mill-skjavitu u mill-persekuzzjoni tal-Farawni. U rajna wkoll kif l-ikla tal-mulej sabet il-milja u l-perfezzjoni tagħha f'Sidna Ġesu Kristu permezz tal-aħħar ċena u kif hu spjega kif aħna l-insara irridu nagħmluha as a memory, bħala tifkira ta' dak li għamelu. Għaxu mhux se jixrob aktar minn dal-kalċi għalinna sakemm jixorbu fis-sema. U aħna wkoll se niklu fis-seba miegħu dik li jgħidu the marriage supper of the Lamb, ġifieri l-ħaruf tal-Alla qed jistennina biħġaru biex ikonna l-ikla perfetta fis-sema. Mela din naraw 3 ikliet. Testament il-qadim, Testament il-ġdid, u fis-sema. Sema, xi ġmiel. Ġifieri Alla jaħdem dejjem bi-3. Kont sa ngħidlek jiena. Huwa perfett, fuq 3 toqgħod il-borma. Mulej ridna ġifieri noqogħdu fuq is-sod, fuq 3, fuq is-sod. Nibnu fuq is-sod aħna din jew qegħdin inġarfu it-tempju li bena l-mulej. Il-tempju veru spiritwali. Mela ejjew aħna nitalmu niċċelebraw din l-ikla bħala nsara kif għallimna hu. Kif kienu jagħmlu l-ewwel insara, le? Eżatt. Ġifieri aħna bħall-ewwel insara rridu mmorru għall-eruq tal-fidi tagħna. Nifhmu eżattament il-pura kelma u vera kif kienu jiċċelebraw l-ewwel insara l-ikla tal-mulej. Il-mulej iridna nkunu dik li jgħidulu aħna decentralized. Mhux ikun hemm xi ftit nies li jkunu jafu bissu ma' s-sigriti ta' kif tiċċelebra l-ikla tal-mulej. Il-mulej jrid delegation of authority. Dak li jgħidulu wkoll fis-soċjoloġija individuation, li aħna individwi. U li kull individu għandu relazzjoni unika u speċjali mal-ħallieq permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Jiġifieri aħna se nħallu ir-reliġjużi imexxuna minn imnieħirna u ma nifhmux aħna proattivi l-kelma tal-Alla u kif aħna stess għallitinna l-kelma tal-Alla. Nistgħu niċċelebraw l-ikla tal-mulej, neħdu l-ħobs u neħdu il-frott tal-emba u niċċelebrawha fil-familji tagħna. Dik hija l-vera relazzjoni, mhux li jiena nżomm dan is-sigrit tra virgolette għalija u bħalli kieku in-nies temm isfel l-insara mhux kapaċi jiċċelebrawha.
xi ġmiel. Aħna konna wasalna l-ġimgħa l-oħra ma nafx hekk ma tistax tkompli. Fuq dawk li kell għaw differenti, kien hemm ċertu ħaxix u hekk. Kien għad baqa l-għadma dik impressjonatni. Iva, Biex inkunna l-għadma. xi tfisser. L-għadma tfakkarhom lill-lut. Illi issa huma ma jistgħux jiċċelebraw il-qtil tal-ħaruf tagħhom. Allura issa għandhom l-għadma biss. All right. Dik tfakkarhom li huma ma jistgħux jitlu fit-tempju kif kienu jagħmlu fl-antik. Għax it-tempju issa ġarfilhom, mhux iġġarfilhom, iġġarra fi żmien Titu, fis-sena 70 wara Kristu. Allora dik l-għadma tfakkarhom f'dak l-inċident. L-inċident, all right. Tifhem, ġifieri. Għax kollox huwa. Kollox għandu signifikat. Mela, inkomplu. Mela, X'trid tgħid? Sewa, jiena rrid ngħid huwa sempliċi ħafna illi l-ewwel insara fatti fl-Atti tal-Apostli li aħna ngħidulhom li huma diskritti bħala titlu l-Atti tal-Apostli. Però huma xejn li fl-Atti tal-Ispirtu Santu. Għax l-Ispirtu Santu kienet jaħdem fl-Apostli u kif għadt int fil-bidu tal-programm min kitibha din il-kelma tal-Alla? Permezz tal-marka tal-Ispirtu Santu u d-dem ta' Kristu. Ġifieri f'dal-paġni insibu d-dem ta' Kristu għaddej il-ħin kollu bil-bidu sa meta nqatel l-ewwel annimal biex jagħtilhom id-dnub il-mara u l-Adam u Eva sal-ġurnata mqassa tal-lum li dak id-dem ta' Kristu għadu qawwi u għadna nistgħu nipparteċipaw fih permezz tal-ikla tal-mulej. U kif kienu jiċċelebraw l-ikla tal-mulej l-ewwel insara nistgħu narawha fatti. Ġifieri l-ewwel insara li kienu xi 1120 jidher li hemm miktub eżatt fatti U li ma. Atti wieħed vers 15. Mela. Atti wieħed vers 15. Ekku. Jekk nistgħu naqrawha. F'dawk il-jiem Petru qam f'nofs il-ġemma tal-aħwa li kienu b'kollox madbar 120. Għal-bidu. Eħe, iva, mela. 20 ruħ u għalilhom, ħugti, jaħtieġ li seħħ l-iskrittura dak li l-Ispirtu Santu ħabbar fom David fuq Ġuda li kien il-mexxej ta' dawk li qabdu lil Ġesu. Hawnhekk qegħdin naraw ġifieri l-ewwel insara kienu 120. Bil-mod il-mod bdew jikbru mbagħad. U nsibu mbagħad li fatti 2:41, ġifieri Acts 2 verse 41. Iva. Acts 2 verse 41. Insibu li n-numru tagħhom mbagħad beda tiela. Awnu. Għalhekk dawk li laqgħu kliemu tamdu u dakinhar naqdu mad-dixxipli madwar 3000 ruħ. Ekku. U nistgħu nkomplu naqraw ukoll kif huma kienu jixxirku bejniethom mhux kienu jagħmlu dawn. Kif nagħmlu aħna mal-Knisja? Eżatt, fil-komunità. Isimgħuha. Mela, vers 42. U kienu jżommu sħiħ fit-talim tal-Apostli u fl-aqda ta' bejniethom fil-qsim tal-ħobs u fit-talb. Ekku, ġifieri hawnhekk qegħdin naraw xi tfisser komunità nisranija kif kienu jagħmlu l-ewwel insara. Dejjem fuq il-preċetti u t-talim tal-Apostli bbażat fuq dak li għallimhom Sidna, Ġesu Kristu. Ġifieri it-talb, ix-xirka ta' bejniethom, għax il-kelma tal-Alla tgħidlek do not forsake the fellowship of the brethren. U qegħdin naraw ukoll il-qsim tal-ħobs. Mela qsim tal-ħobs ma kienx xi ħaġa li kien jiċċelebra xi wieħed jew tnejn minnhom, imma kollha kemm huma kienu jipparteċipaw fil-qsim u fl-ikla tal-mulej. Ġifieri importanti li aħna nagħmlu l-istess. Importanti li aħna nkunu individwi li nifhmu napprezzaw li fil-familja u l-mejda tal-ikel nistgħu naqdu biċċa ħobs għażmu, ħobs mingħajr ħmira, nolluha nirringrazzjaw l-Alla kif għamel Ġesu, xi rappreżenta dak il-ħobs, nikkonsakraw l-ikel tagħna, imbirkuh l-ikel tagħna, niftakru li hawn nies li huma maqtugħajn mill-patt il-ġdid u nagħmlu ħilitna kollha biex iwettqu l-kommissjoni l-kbira li tagħna Ġesu Kristu, li mmorru sal-inqas partijiet li ma jafux bil-kelma tagħna, l-iktar partijiet li ma jafux bil-kelma tagħna u nġibu l-kelma tagħha lilhom. Però rridu nibdew minn darna, billi naqsmu l-ħobs, rridu nibdew mit-triq tagħna, mill-ġirien tagħna, il-ġirien tagħna li forsi jgħajruna
li forsi jippersegwitawna, li kull ħaġa li aħna nagħmlu jieħduha bħala fuq dem id-dars. Jew li forsi għandhom xi lanżita kontrina. Minn hemm irridu nibdew. Il-mejda tal-mulej hija l-mejda tar-rikonċiljazzjoni l-aħwa. Hija l-mejda tal-ħbiberija. Mulej ridna nkunu ħbieb mhux biss ma dawk li nħobbu għax inkella x'jiswa. Anke dawk li huma barra l-patt għalinna Ġesu iħobbu lil tagħhom, even jgħidu bl-Ingliż the devil loves his own. Ġifieri aħna rridu mmorru oltre minn hekk, l-istandards talla huma ferm iktar għoljin mill-istandards ta' din-dinja. Għalkemm aħna fid-dinja. Irid ikollna kompassjoni anki għall-edewwa tagħna. Eżatt, rridu nuru wkoll maħfra sinċira u mhux qed ngħidlek li inti tħobbhom fis-sens ġifieri li inti tmuru tikoll magħhom u tipprova ġifieri tixxirek magħhom għax dawn. Tipprova jekk trid imma skont xiex u skont min. Inutli tipprova għax dawn. Għax jistgħu jkunu qegħdin jagħmlulek ħsara wkoll, allura. Però xorta. Rridu noqogħdu attenti. Xorta titlob għalihom. Mela, għax meta titlob għalihom ekk huma ma jridux jafu bik, meta titlob għalihom u qed taqsam il-ħobs u tifraħ li inti qed tipprova tagħmel hekk, int dejjem se tkollok vantaġġ. Ħalli li huma ma jkollhomx, imma inti dejjem se tirbaħ. Ġifieri dik hija bażikament l-ikla tal-mulej li aħna ġifieri mhux xi reliġjon jew xi ritwal jew xi ħaġa li naf ta' barra minn hawn, di hija xi ħaġa ta' barra minn hawn, imma xi ħaġa li hija prattikuża li tista' tipprattika. Kif qed tara l-ewwel insara, issa jkollok iktar prova minn hekk. Eżatt. Ġifieri rridu nibdew minn hemm. Issa hemm ukoll isu bħal ngħidu aħna format, għax Alla ma jagħmel xejn bla doċċ, rajna s-cedar meal, there is order. Is-cedar tfisser order, ġifieri ordnik ta' kif wieħed jipprattika l-fidi tiegħu. U għaldaqstant insibu ukoll kif aħna nistgħu nipprattikaw din il-mejda tal-mulej. Kemm morru pereżempju l-ewwel Korintin 10. Iva. L-ewwel Korintin 10. U vers? L-ewwel Korintin kapitlu 10 vers 16. Vers 16. Għandha highlightjata hawnni. Il-kalċi mbierek li fuq ngħidu l-barka mhuwiex għaqda mad-dem ta' Kristu u l-ħobs li naqsmu mhuwiex għaqda mal-ġisem ta' Kristu. Għax l-ħobża hi waħda, aħna li aħna ħafna, aħna ġisem wieħed, il-koll kemm aħna nieħdu sem minn ħobża waħda. Tara, dik li il-ġimgħa l-oħra. Eżatt, prosit. Li għax aħna l-ġisem ta' u r-ras u aħna l-ġisem tiegħu. U aħna niklu minn xulxin. Mela inti għandek l-ikel tiegħek, tiġibu fuq il-mejda tal-ikel, jiena nġib tiegħi. U spiritwalment ukoll. Spiritwalment ukoll, eżatt. Jiġifieri aħna qegħdin nixxerjaw. Mela l-insara dik li tiddistingwihom minn fidi differenti oħrajn. Anke fidi oħra ta' di, il-sharing, il-sens ta' komunità. Mela. Jiġifieri mhux qed titkellmu xi ħaġa ta' barra minn xi kuntest jiġifieri nisrani, li aħna il-ġisem ta' Kristu, li aħna qegħdin niklu we are eating mhux each other physically fis-sens li kelli hemm qudiemna li ġibt inti u ġibt jien u qegħdin nixxerjaw, però iktar importanti u profondament spiritwali. Dik li tfisser tiekol mill-ġisem ta' Kristu li hemm that's the profound spiritual diet, id-dieta spiritwali tagħna. Healthy li aħna nifirħu, li għandna l-iker, nikkonsagraw, imbirkuh, inkantaw. Għalhekk hemm il-hymns u l-praise and worship qegħdin nifaħru l-għalhekk kienu jagħmlu l-ewwel insara biex imorru fuq il-mejda tal-ikel jaqbdu. Skużani nitkellem xejn pastas la ħanżira, aħna maħniex jiġifieri ħanżirata jew majjalata kif da żmien jagħmlu ħafna nies biex huma juru kemm verament jifilħu jieklu. Aħna mhux importanti mhux kemm nifilħu nieklu fiżikament, ma kemm nifilħu nieklu. Nieklu spiritwalment. Spiritualment. Għalhekk huwa importanti li qabel ma niċċelebraw minn meta miet, għax dik li tfisser ukoll. Nkunu qegħdin meta nkunu qegħdin nieħdu mill-ħobs u l-inbit, nkunu qegħdin niċċelebraw minn meta miet sakemm jarġa' jiġi s-salina. Importanti li nitolbuh maħfra. Għax peress li aħna l-insara meta nkunu qegħdin niċċelebraw, jekk ikolli dnub jiena, dan sa jintiret għal ħaddieħor. Għalhekk irridu noqogħdu attenti għax dak il-ħin ikunu spirtu wieħed. Huwa importanti ħafna.
Fil-fatt il-kelma Alla tgħidilna ċarru tonti aħna rridu nkunu denji biex nieklu. Iva. Ma nistax jien niġi nikol miegħek imbagħad f'qalbi għandi xi ħaġa kontrik għax dik tiġi ħaġa kontra in-natura tal-ikel. Kif nista' jiena nikol ma' persuna f'qalbi jiena noboda dik il-persuna. Ġifieri jrid ikun hemm dik is-sens ta' mafra. Fil-fatt din narawha li kull persuna trid tirrifletti. Qabel ma tiekol trid tagħmel eżami tal-kuxjenza ngħidulu aħna u narawha di fl-ewwel Korintin kapitlu 11. Kont sejra li għandek il-verità. Min 27 sa 34. Jekk tidina rajna. Rajt jinsibta wkoll inti taf jekk xorta Mela, li. għalhekk kull min jiekol minn dal-ħobs u jixrob dal-kalċi, ġifieri il-mejda tal-mulej qed jirreferi, dal-kalċi tal-mulej mhux kif jixraq ikun ħati tal-ġisem quddiem tal-mulej. Iżda ħajarbel il-bniedem lilu nnifsu u mbagħad ħajjiekol minn dak il-ħobs u jixrob minn dak il-kalċi. Għax min jiekol jixrob mhux kif jixraq, jiekol u jixrob il-kundanna għalih innifsu billi ma jarafx ġisem il-mulej. Minħabba fek ħafna huma dajfin u morda. Tara, ġifri anki mart nġibu fuqna u ħafna reqdin, ġifri reqdin spiritualment. Sewa, għax jekk nagħmlu ħaq minna nfusna ma jsirx ħaq minna. Imma meta jsir ħaq minna, aħna nitwidbu minn mulej. Ġifri meta aħna din niżamminaw lil nfusna, diġà qegħdin nesponu lil nfusna lil mulej qiegħed jikkoreġġina, imma meta aħna nżommu dik il-korla, dik ir-rabja, dik il-nuqqas ta' maħfra qed immardu lil nfusna, qed inġibu ħaq fuq nfusna. Eżatt. Ġifieri kemm importanti mhux sempliċiment taqbad u tmur tikol mill-ikla tal-mulej, hija verament rridu noqogħdu ħafna attenti għax hemm irid ikollna ħafna responsabilità fuqna. Ħafna. U maħutna wkoll għax nittieħdu ta'. Ħafna. Jiġifieri din hija meta nkun qegħdin niklu mill-ikla, jiġifieri mill-ħobs, kemm il-darba mill-nijilkom ukoll u mill-frott tal-emba, irridu noqogħdu attenti mhux sempliċiment qegħdin nieklu daqshekk. Din hija ordinanza. Għal dak il-ħin ikun hemm eżatt. Dan huwa komandament ġdid li istituzzjonalizza Sidna Ġesu Kristu. Ġifieri aħna mhux din nagħmluha nonchalantly, ġifieri isna qegħdin nagħmluha b'mod dilettantesk. Alla jrid insara professjonali, jafu x'inhu ma jagħmlu, għandhom strateġija, għandhom għan ħalli jilħqu l-għanijiet tagħhom. Anke f'business għandek il-mission tal-business, għaw issa tħalt fil-xismu fl-studio għaw minn barra rajta miktuba l-mission tal-F-Living xini. Mela aħna l-insar jrid ikonna missjoni, jrid ikonna viżjoni fej sejrin. Sewa, rridu nkunu business-like, professional-like, mux nħdu l-fidi tagħna. Mhux bħala klab ta' biex ma jifmukx ħażin jew hekk ta'. Imma aħna kif għalilna l-mulej irridu nużaw il-ħażen li juża x-xitan għal vantaġġ u għal ġid. U juża ħafna strateġiji biex jattakka u għana rridu nużaw l-istrateġiji wkoll. Għax Ġesu qallu mhux bil-qatt jikwotalu l-kelma tagħha lix-xitan biex jawwiġielu u jġibu minn għalih fuq arkub teħ lil Ġesu. X'imbagħad wieġbu Ġesu qallu hemm miktub. Mela aħna rridu nagħmlu like with like. Għalhekk aħna għandna l-kelma biex nimxu fuqha. U meta aħna ma naħfrux, aħna qed inġibu l-mart fuqna, qed inġibu l-illa fuqna. Fil-fatt anki insibu fix-xjenza di kif għadt fil-bidu tal-programm, ix-xjenza tikkonferma l-kelma d'Alla. Jekk ma naħfirx, jien se nagħmel għoqda, se nagħmel ħafna ħsara fiżika, se nġib mart, kanser, ħafna nies jimirdu. Għaliex, they don't want to let go and let God. They don't want to celebrate the real meaning of the San waqfek naqra, ma sajkolna narġaw naddu. Ma ġara xejn, inti ma ġara xejn. Aħna għalek edin biex nġandru, anzi, mandik xalfej tiskuza. Ħana dwar reklami ħalli nkomplu dan is-suġġett verament interessanti bħas-soltu. Il-verità tibqal dejjem.
Il-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Juan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibba u ħal-Qormi għall-ilbisi. Nirringrazzjahom minn qalbi. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristu. Parti tal-programm Il-Verità li qegħdin niddiskutu l-ikla tal-mulej li kemm il-darba milna waraw minn daw il-programmi li għamilna fuq l-ikla tal-mulej kemm jarġaw joħorġu punti illi kelma Alla ma tispiċċa qatt ta' meta tidħol fil-font kull vers ifisser ma nafx kemm. Jien għadni ili 17 sena imwilda mill-ġdid, għadni mor il-Bible Studies. Kull darba, anke jekk xi ħaġa dal-istadi nkun għamiltu jiena, narġa' nara xi ħaġa oħra. Ngħid li żminilu ma nkunx rajta, tant hija ħajja għax tibqa' miegħek il-ħin kollu. Ekku. Għalhekk jgħidula The Living Word. Fil-fatt hemm translation tal-Bibja jgħidu The Living Word Translation. Għaliex il-Bibja mhix xi ħaġa li taqra u tfajt il-ktib hemm, il-Bibja tgħixha, il-Bibja tiċċelebra, il-Bibja inti tara the blood trail of Jesus in it, qed tara x'għamel id-dem ta' Kristu għalina, kif fejjaqna bil-ġrieħi tiegħu tgħidlek il-kelma tara u fejjaqna dawk id-39 When Ethan was born. U ħelisna minn 39 tip ta' mart, ta' kategoriji ta' mart differenti. Mela. U Ġesu, ara taħsbu li huwa fil-Bibja huwa mit-testament il-ġdid biss ta' huwa mill-bidu ta' għax kollox biħsar. Ġesu huwa kollox, huwa l-kelma. Il-kelma saret ħajja, saret bniedem. Dal-ktib mhux infassal mill-moħħ tal-bniedem, dik kif spjegajt tajjeb fil-bidu inti. Dal-ktib huwa nfassal minn id sopranaturali tal-Alla. Ġifieri inti tara li hemm kontinwazzjoni fil-kelma, mhux ktieb disjointed minn ieħor, ktieb ma jagħmel sens minn ieħor. Ħanarek ma nispjega jissew. Mela, il-Bibja mhix verità għax taħdem għalija, imma il-Bibja taħdem għalija għax hi il-verità. Ekku, tagħmel sens. Ekku. Taħdem għalija għaliex jiena. Għax per kazu għaw ħafna nis jgħidulek il-Bibja għax jisaqsuhom per kazu għaliex temmen fija, għax taħdem għalija. Imma hemm ħafna kodba li jaħdmu għalina. Imma din hija il-verità. Dejjem. Għalhekk edha hemm għalina. Eżatt. Dan teżorta. Ja ħasra. U hija sfortuna, hija ħasra li m'hawnx biżejjed nies li jitkellmu l-verità. Kemm ġifieri Ma dik kolli fit-toroq. mhux hawn Malta biss, ta' għax jiena għandi ħafna ħbieb Kristjani u qiegħda fi gruppi wkoll. U qed nara li l-affarijiet kif jirrispondu. L-istess ħaġa kif jirrispondu l-Maltin, ta' jew hekk. Ġifieri din hija xi ħaġa ġifieri imma lek jirrid nagħmlu dal-programm kienet il-ħolma tiegħek kemm il-darbettilkom għal-Maltin, speċjalment għal-Maltin ħalli jkunu jafu l-verità. Issa mbagħad bejnietkom u bejn Alla x'tażlu. Imma l-aqwa li jiena servejt il-mulej. Dak l-ewwel qabel kollox. U dan miraklu għalija jien. Miraklu. Għaxa ilna aktar minn sena bdejji, praise God. Veru, praise God. Mela. Nistgħu naraw ukoll biex inkomplu fuq it-tema tal-programm kif aħna importanti nisqarru dnubietna u nisqarru dnubietna direttament Malla. Malla u mela. Għax inut li jiena immurant bniedem ngħidlu id-dnubit tiegħi imma jiena m'iniex verament ġenwin. Mela allura il-vera ġenwinità tidher meta jiena nitkellem Malla fuq bażi personali permezz ta' Sidi Ġesu Kristu li ħassinni b'demmu u nisqar id-dnubiet miegħi ngħidu aħfirli mulej b'demmek il-għażiż. Dik kien ħariġa xi jisqof li morru għand xi bniedem
fl-1500 u xi ħaġa. Eżatt, eżatt. ma nafx. Ġifieri mhix qiegħda li tmur tqera għand ħaddieħor, ħaddieħor huwa bniedem bħalna, ħadd m'għandu seta' li jaħfer id-nubiet. Kelma tagħla tajlek. Kelma tagħla tajlek nistqarru d-nubiedna l-xulxin. Il-xulxin, imma xulxin, jekk jiena nkun għamiltlek xi ħaġa ħażina. Eżatt, there again, ġifieri dik għandha messaġġ profond fiha spirituali. Mela jekk jien inqastek, jiena irid immur fuqek, fejn hu possibbli jiena nersaq lejk, ġifieri u niskuża ruħi u nurik li jiena rrid indawwar ħajti lejk. Ġifieri ndawwar ħajti lejk isfisser, repent. Mela jiena mhux se nkompli nġib ruħi ħażin miegħek. All right? Dik hija l-vera ġifieri stqarrija ta' dnubiet. Stqarrija ta' dnubiet mhux jiena mmur għand vending machine li huwa xi qassis, isu xi vending machine dan nitfalu id-dnubiet u joħroġ li riċevuta jdi firtlek. Tajba qiegħda di. Ġifieri aħna l-fidi tagħna il-fidi tagħna mhix vending machine, il-fidi tagħna hija minn hawn mill-qalb l-ispirtu jara imbirek. Tifhem? Mela. Jieni alla ħaresqat jgħid fuq is-sodda tal-mewt tiegħi barra minn fuq ovvjament irridu niffaċċja. Jiena m'għandix qassis, jekk jiena m'għandix available xaħat. Allora ma jaħfellix. Allora jiena ġenwinament qed nitolbu maħfra. Ma jaħfellix Allora il-mulej. kundannat ma ta' Anka Ġesu għalinna fit-talba li tagħna eżempju wkoll aħfrinna d-nubietna l-ilmi. It-talba tibda bħalma naħfru minnu ħati għalina. Imma it-talba tibda mis-sirna li inti fismewit. Mela rridu ngħidu d-nubietna nisqarru d-nubietna l-missir fisem Kristu. Ġifieri, jekk il-fidi tagħna mhux ser niddelegawha lil dawk li aħna inqisu li ma jafuhiex, aħna se tibqa' fidejna biss. Għalhekk aħna ġejnaw biex in-nies ikunu proactive. Dik li jgħidula nerġa' nirrepeti fis-soċjoloġija tar-reliġjon, għax studej daqsxejn soċjoloġija, jgħidula individuation. Mela jien irid inkun individu responsabbli u nkun proattiv. Mhux noqgħod nistenna l-qassis, u noqgħod nistenna l-quddis, u noqgħod nistenna min se jikkonsagra li d-dar. Jien għandi l-awtorità u l-poter mogħtija direttament kif għamel il-mulej ma dawk l-1000 kemm għadna 3120 li kienu l-insara tal-bidu biex aħna imborru fl-eruq tal-fidi ta' Mela, u d-dar nistaw nberkuha kull-jum. Ekku. Kull-jum, u mhux bil-bambirek, dik ukoll. Dawn huma kollha infantilizmu. Da biex nibqgħu it-tfal tal-isqof. Biex nibqgħu it-tfal. Aħna tfal Talla. Aħna tfal Talla. Ġesum kien ma qiegħda bil-bambirek, inberkuha f'isem Ġesu. Dik hija bil-fidi tagħna. Jekk mhux se nieħdu l-awtorità u l-poter li għallimna Kristu, nibdew niċċelebraw l-ikla tal-mulej u l-affarijiet kollha li l-fidi tagħna tallimna permezz tal-kelma, aħna se nibqgħu babies nixorbu l-ħalib tal-mama. Għalhekk qiegħda l-kelma Talla huwa l-manwal tagħna biex niċċekkjaw minnu. Għalhekk biex ix-xitan din hija l-biċċa tax-xogħol. Ix-xitan ma jitħaqx bina. Irridu nkunu nafu din. Għax ix-xitan jitfal kliem il-kelma Talla. Mbagħad iżid magħhom. Rridu noqogħdu attenti għax jekk ma nkunux nafu x'hawn miktub hawnhekk. Ta' jitħaq bina. U nibdew nemmnu l-gideb u gidba aktar ma tkun kbira, iktar sa tittemmen, sa titwemmen. Eżatt. U min se jiblaħħom il-gideb tax-xitan, min għadu baby u ma ħallewx jikber. Mela ejjew l-insara, intkom kapijiet, mexxejja, pastors, raja, għajdilkom li tridu, presbiteri u xnafien. Ejjew illi nalmuhom it-tfal tagħna verament biex jieħdu fidejhom il-qawwa u l-poter u r-responsabilità ta' ħajjithom tal-fidi tagħhom. U sempliċement imorru x-xogħol ġejn u sejrin mix-xogħol biss. Importanti l-ħidma għax kull ħaddiem u ħlasu. Però importanti li ma jkunux babies insara li xitan lesbix jiġi bħal volpi u jisraqhom. Ftit tbaqanna għal dan il-ġaddewna. Ekku. Il-minuti. Għalhekk importanti li nagħmlu t-talba tal-konsagrazzjoni wkoll fuq il-ħobs u l-kalċi. Għallimna l-Apostlu Pawlu anki f'Timotju nsibuha, pereżempju jekk naqraw fit-tieni Timotju. Kapitlu 4, minn vers 4 sa 5. Minn vers 4, mela 3.
Tini Timotju 4. U warbu widnejkom mis-sewwa biex jiġġerrew wara l-ħrej. Mela ħanibdi naqra minn qabel din. Minn 3. Għax qatt jiġi żmien meta talim tajjeb ma' dik u xek. Tista' tibda minn 4. Iva, mela. Jien mit-3 bdejt. Għax qatt jiġi żmien meta talim tajjeb ma jibqalhomx sabar, iżda widnejhom jikluhom u jiġbru madwarhom qabda mal-min skont ma jixtiequ u jwarbu widnejhom mis-sewwa biex jiġġerrew wara l-ħrejjef. Imma intu qod dejjem bajnejk miftuħa, stabar fit-tiġrib, għamel ħidma ta' evanġelista, aqdi sewwa l-misteru tiegħek. Ekku, ġifri kif qed nagħmlu aħna hawnhekk qegħdin nuru li l-fidi tagħna hija fidi ta' prattika u l-prattika tibda mhux minn dawk temm fuq imma minn isfel ukoll. Huma jgħalmu imma aħna nieħdu f'idejna it-talim kif huwa spjegat. U kif inhu suppost. U kif inhu suppost. Talim tajjeb jgħidlek, imma mhux skont ix-xewqa ħżiena tagħhom u biex joqogħdu jiklunna widnejna, imma biex aħna nagħmlu dak li hu mhux popolari. Eżatt. Għax aħna ma nitkellmu fuq xi ħaġa mhux popolari se nsibu min fixkinna. Mela, ħajkonna ngħaddu għar-riklami. Iva. Mela, u ngħaddu għall-aħħar taqsima ta' dan il-programm. Riklami. Il-verità tibqal dejjem. Il-verità hi Kristus. L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Juan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibba u ħal-Qormi għall-ilbisi. Nirringrazzjahom minn qalbi. Il-verità tibqal dejjem. Il-verità hi Kristus. Nilqakom għall-aħħar parti tal-programm. Mela, allura, brader, aħna l-insara kif nistgħu natwawa din l-ikla, xirridu nagħmlu? Sempliċi ħafna. Kull ma rridu aħna. Għax peress li aħna fil-programm li ħorrajna dawk it-taqsimiet u dawk Ekku. hemm bżonn hemm hekk b'dawk l-affarijiet iridu nagħmlu għadi. Tagħna hija ferm iktar sempliċi. Aħna li għandna bżonn huwa il-ħobs, għażmu, preferibilment, u ftit frott ta' dilja. Tista' jkun grapefruit jew grapefruit ekku. Eħe. Ġifieri daw it-tnej biżejjed. Poġġuhom fuq il-mejda, nistgħu nkunu waħedna, nistgħu nkunu maħbieb, nistgħu nkunu mal-familja. Naqbdu il-ħobs u nagħmlu eżattament kif għamel il-mulej. Nikkonsagrawh, imbirkuh permezz tal-kelma. U aħna, għax aħna qassisin, aħna stess. Għax aħna saċerdozju reali. Eħe. Il-mulej li għenna U s-saċerdot, u huwa aħna il-high priest, huwa s-saċerdot il-kbir, u aħna fil-linja tagħmel kisedek. Aħna fil-linja tagħmel kisedek kollha msejħin biex inkunu qassisin. Mela, inti qassis, u jiena qassis. Eżatt. Ġifieri naqbdu l-ħobs, naqbdu il-grapefruit, il-grape juice, u naqbduhom u ngħidu talba li qal il-mulej fuqhom. Nkantaw salmi. Nkantaw, importanti li nbirku nirringrazzjaw. Ir-ringrazzjament. U anki kell normali li niklu ta' mhux naqbdu kif konna qegħdin ngħidu. Jien nafi konna li kell dik l-abbundanza tal-ikel u ġieli narmu minnu. Meta u tant nies qegħdin imutu bil-ġuħ. U mhux għax ġab il-ġuħ Alla ta' kollu bl-egoizmu tal-bniedem dan. Għax għaw minn fejt ikol, imma kulħadd irid jieħu għalih, u mbagħad daw in-nies qegħdin ibatu minħabba l-egoizmu tagħna. Waqt li qed imutu daw bil-ġuħ u dawk it-trabi, u mhumiex
daw l-affarijiet mhux fl-Afrika biss ta' qed issir. Dan madwar id-dinja fejn hemm ħafna gwerer illum il-ġurnata jaħas ta' tfal qegħdin isibu ruħhom mingħajr ġenituri, tfal żgħar qegħdin jieħdu ħsieb ukoll lil ħuthom żaru babies ta' xi 7 snin. Jaħasra dawn. Imbagħad jaqgħu jisirqu jaħasra biex ikollu ħuħ biex jiklu, u mbagħad aħna għandna dal-ikel kollu u ma nirringrazzjawx il-Alla. Tgħidu li allura fihom allura ma ħasibx dan. Imma dan mhux ġab f'dawn l-affarijiet għax ħalaq kollox perfett. Dak li għamel huwa tajjeb imma mbagħad imħabba dnub. Ħara x'ġranna. Il-punti għataw, jekk jien se nagħmel xi ħaġa biex ngħinhom daw, jien se nagħmel differenza. Jekk noqgħod ingerger noqgħod ngħid għax hemm il-ġuħ u hemmhekk ħadd ma mod jgħinhom. Qed indur kontralla. U jew noħodha kontralla. Hiex differenza qed nagħmel. L-unika differenza li għamluha huma n-nies li jmorru hemmhekk. Anke bit-talb ta'. Imorru anke hemmhekk u anke bit-talb minn hawn. Imma l-importanti li inti tagħmel xi ħaġa tkun proaktiv. Li inti tagħmel xi ħaġa. Mux noqgħod ingerger, noqgħod insabbat. Rridu noqogħdu attenti jekk nibatu xi flus inkunu nafu. Għax ġeneralment il-flus ma jaslux lanqas xi ħadd ma xi ħadd li nkunu nistgħu nafdaw. U preferibbilment mhux flus. Preferibbilment mhux flus, ħwejjeġ, ikel. Għax ġieli meta ma rridu noqogħdu ħafna attenti. Jien preferi nibgħat supplies kieku, ħwejjeġ. Ġili anka dawk joħdu għomlom tiskanta rridu noqogħdu ejja naf. Titoqgħod attent. Għalhekk hawn waqdiet anki hawn Malta tal-missjoni ntuhom lilhom. Dik hija l-ikla tal-mulej, anke proprju dak huwa l-veru sens profond u tifsira li inti mhux qed tiekol u titħanżer waħdek, imma li ħadd ieħor qiegħed jiċċelebra miegħek. Sewwa, għalhekk hija konsagrata l-ikla tal-mulej, konsagrata tfisser li dik hija mwarba għal missjoni għal viżjoni ta' Alla. Xi ħaġa mwarba konsagrata dik tfisser blessed. Eżatti. Imbirkin aħna. Imbirkin. Konsa taqra xi nistgħu naqraw ukoll it-talba li aħna ngħidu jiġifieri fuq l-ikla tal-mulej minn fejn hija bbażata. Nistgħu jiġifieri insibbuha wkoll dik. Pereżempju għandna l-ewwel Korintin kapitlu 10 vers 16 fejn jgħidilna il-kis tal-barka li aħna nbirku mhux da fid-dem ta' Kristu. Dik li qrajna l-ewwel. Ekku, se nerġa' ngħid, imma għax importanti u l-ħobs li niksru mhux da fil-ġisem ta' Kristu. Ġifieri qed jgħidlek hawn il-barka mela inti titbirek, tirringrazzja. U nbirku lil-Alla stess ukoll, nbirkuh. Iva. Hija importanti mhux li jbirek u lilna biss. Bibirek kull ħaġa li hu għafda fidejna. Tinsiex aħna manna xejn li tagħna. Dak li tagħna għaliex bil-grazzja tiegħu tawunna għax aħna ma kienx ħaqna. Mela aħna dak li tagħna rridu noqogħdu attenti kif namministraw u kif nużaw għall-glorja tiegħu. Mela jekk tagħna l-ħobs u tagħna l-frott tad-dilja u tagħna l-ikel fuq il-mejda, mhux inkunu egoisti, mhux inkunu self-centered u individwalisti ma naħsbu f'ħadd ieħor. Nasbu li hemm xi ħadd hemm barra kif semmejt tajjeb inti fis-Sirja u f'dal-pajjiżi fejn hemm il-gwerer hemm tfal innoċenti ħasra. Ejjew inkunu qalbna miftuħa l-oħrajn. Importanti di li nirrealizzawha. Aħna wartu żara u Malta ta'. Kemm hawn nies imorru ġo restaurants jieklu first course, second course, three course meal, imorru high class, ġifieri, high class restaurants. La jgħidu talba. Ma diċ ħajja jidi, sorry ta' inti vera għandek il-ferħ ta' Kristu fik meta tagħmel hekk. Sejn x'jiswa li jiena nissodisfa ruħi billi nieħu spagettata jew nikol three course meal imma bad f'qalbi għand il-vojt. Naf li jiena minix okej mal-mulej. Naf li jiena mhix naħseb f'ħadd ieħor. Ġifieri, number one irid ngħix ħajja kemm jista' jkun bla dnub. Għax hekk jiena għandi ħafna ħwienet pereżempju u li qegħdin jissussidjaw id-dnub. Tifhimni x'irrid ngħidlek? Ħwienet li jissussidjaw id-dnub. U mbagħad jien minn għalija semmur intaffi l-kuxjenza tiegħi jew minn għalija li se nixtri l-Alla
Sewa, billi nagħmel il-karità qed itħaq bija Iva, nifsi. iva. D'importanti nifhmu Ħafna, ħafna, iva. Għax ħafna din fit-triq żbaljata minn għalihom li huma jistgħu jibbilanċjaw. Għax aħna mhux blopri tajba mbagħad. Aħna mhux blopri tajba. Tajba aħna ħansalvaw bid-dem ta' Kristu. Jiena bil-kemm ma ngħidlekx dak il-flus li qed jagħtu dan nies li ġejjin mid-dnub, huma misħutin. Jinħallu fidejn Alla u jalla lil daw l-affarijiet li għall-inqas. Imma forsi għamlu ġit. Nitkellem daqsxejn forsi speċifiku iktar. Kemm ikun hawn nies fuq l-istrina u fuq dal-programmi li jagħtu l-flus u kumpaniji kbar u x'nafjien. Iva. Ma kemm minnhom dak il-flus ġejjin minn verament sorsi ta' barka. Ejja nitkellem ċar. Iva, iva. All right, importanti di. Għax jiena rrid naċċetta flus. Limna li dawk se jagħmlu ġid it-tfal u man mbagħad se jġibu iktar ħsara. Anke l-pastor jgħidilna meta nagħtu t-tajsu l-offerings. Jgħidilna tridu tagħtu minn qalbkom. Għax hekk ma tagħtux minn qalbkom. Ikun aħjar ma tagħtu xejn għax ikunu jistgħu jkunu saħta. Eżatt. Mill-qalb titkun. U għax veru tkun tittejn. Ħanaddi għall-kanzunetta u ħanispjega naqra dil-kanzunetta. The Lord is on my side jisimha. Ġieli kantajtilkom imma vera għandi bżonn inkanta din il-kanzunetta għalija stess ukoll u anki għalikom. Mela, ħan ispjegajilkom naqra bil-Malti. Mela, jien mhux sa nibża minn nies li jistgħu jippruvaw jagħmlu li ħsara. Jien nirringrazzja lil Alla. Il-ġid tiegħu u l-imħabba tiegħu jibqgħu hemm għal dejjem. Għalkemm il-problemi tal-ħajja jistgħu jikbru kontra tiegħi. Meta nsejjaħ is-Salvatur tiegħi u jismani. Il-mulej huwa l-qawwa tiegħi u jagħtini l-kanzunetti tiegħi xi tfisser. Ġifieri jiena bl-Ispirtu Santu meta jispirani nibda nkantalu kanzunetti ta' tifħir lil mulej. U d-dem tiegħu ħallas is-salvazzjoni tiegħu. Idawruni, sima għadi xi ġmiel, idawruni d-dirajn tal-imħabba tiegħu. Jien hekk inħoss madwar, idejh. Idawruni miegħi għax ikun qed jipproteġini. U huwa jtellani l fuq mill-inkwiet u s-sofferenzi tiegħi meta nkun minn hemm itellani dejjem jekk ikolli l-fiduċja fih. Ringrazzjaw il-mulej għax hu tajjeb u l-ħnina tiegħu hija biss bla tmiem. Mbagħad għandi vers ieħor din hija l-ġurnata li jagħmel il-mulej Alla. Jien sa niċċelebra u nkun ferħana fih. Inti dak li wrejtna d-dawl, jien se nfaħrek u nollik il-fuq. Għalkemm nimxi minn ġorwiet ta' dlam, m'hemm l-ebda biża minn dak il-ħażin. Il-ħażin jiġifieri mix-xitan ta'. L-ispirtu tiegħek iġib il-paċi l-waqfien għall-leħnek ġifieri jiena nkun irid nisma' lil-mulej. U r-ruħ tiegħi hija restawrata minn ibnu. Inti r-raj u l-kustodju tiegħi. Għandi l-ebda biża minn dak li jrid jisraqni mill-mulej. Inti tipprovdi l-bżonnijiet kollha tiegħi u timla t-tazza tiegħi infawra hemm tkun dik tkun bil-barkiet. U inti kalma l-maltempati kollha ta' ħajti. Id-dirajn tal-imħabba tiegħek li jdawruni u tollini l-fuq mill-inkwiet tiegħi. Jien ta' dan kollu nirringrazzjak lilek Sultan għax inti tajjeb u l-ħnina tiegħek hija biss bla tmiem u warraj tiegħi. Allura jien xejn mhux se jkolli bżonn għax għandi lilu. The Lord is on my side. To God, His goodness and His love will last forevermore. Though life's troubles may pile up against me, when I call out to my Savior, He hears me. The Lord is my strength and He gives me my songs, and His blood it has bought my salvation. The arms of His love they enfold me, and He lifts me above my distress.
Oh, give thanks to the Lord, for He is good and His mercy is just endless. The Lord is on my side. I will not fear what man may tender to me. I will give thanks unto God. His goodness and His love will last forevermore. This is the day which the Lord God has made. I will rejoice and be glad in it. You are the one who has showed us the light. I will praise you and lift you high. Though I walk through the valley of darkness, there's no fear of the evil one. Your spirit brings peace and brings stillness, and my soul is restored by your sound. The Lord is on my side. I will not fear what man may tender to me. I will give thanks unto God. His goodness and His love will last forevermore. You are my shepherd and keeper. I have no fear of the reaper. You provide all my needs and you fill up my cup and you calm all the storms of my life. The arms of your love, they enfold me and you lift me above my distress. I give thanks to you, Lord, for you are good and your mercy is just endless. Praise Jesus. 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 The Lord is on my side. On my side. I will not fear what man may tender to me. I will give thanks unto God. His good